F'diskussjoni bit-tema niċċelebraw l-irwol tal-om, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela tkellmet dwar l-irwol tal-om u l-importanza li jsiru l-bidliet meħtieġa biex jilqgħu għar-realtajiet tal-lum. Hija rimarkat kif l-om illum tmur lilin mill-om tradizzjonali, iżda tibqa' dejjem tirrifletti l-valuri tal-imħabba, tar-responsabbilta, tar-rispett u tal-ħarsien. Waqt id-diskussjoni tkellmu diversi personalitajiet dwar esperjenzi differenti, fosthom professjonisti fil-qasam tas-saħħa, edukaturi, foster parents, ta' negozji u ġenituri ta' tfal b'diżabilità. Dr. Lidja Qabela semmet l-esperjenzi rakkontati u fil-waqt li saħqet dwar kemm l-ommijiet għandhom xjagħtu lis-soċjetà, selmet li l-ommijiet kollha li ħallew marka pożittiva fuq in-nies. Hija temmet issostni l-importanza tad-diskussjoni ħajja li hija kruċjali biex jibqgħu jiġu xprunati bidliet importanti fis-soċjetà.